Il-keos, id-diżorganizzazzjoni kif ukoll il-kummerċjalizzazzjoni ta' Kemuna huma kollha raġunijiet li se jwasslu biex din il-gżira tintilef. Dan intqal fl-editorjal tal-ħamis ta' The Malta Independent, editorjal li ddeskriva l-ambjent li wieħed isib f'Kemuna bħala ġungla. L-editur sostna li sena wara sena Kemuna qed tkompli sejra allar bit-turisti li jżuru din il-gżira jispiċċaw iddiżappuntati b'dak kollu li jsibu ma' wiċċhom. Dan għaliex Kemuna qed tiġi reklamata bħala gżira rilassanti, iżda fir-realtà meta wieħed jasal hemm isib bajja fgata bid-deckchairs bin-nies jomu fejn id-dajes u nuqqas ta' kumdità jekk wieħed ma jkunx jirid id-deckchair. Dan apparti l-istorbju, il-chaos kif ukoll il-fatt li l-bajja ta' Kemuna qed tospita aktar nies milli tiflaħ. L-editur saħaq li dan kollu se jwassal li Kemuna tintilef mill-pakkett turistiku ta' pajjiżna hekk kif fir-realtà l-kummerċjalizzazzjoni ta' din il-gżira qed tħalli impatt negattiv fuq it-turiżmu. Dan għaliex il-kummerċjalizzazzjoni qed twassal għal overtourism fuq din il-gżira, apparti li dak qed jiġi reklamat mhuwiex ir-realtà. L-editur ikkonkluda b'appell biex tittieħed azzjoni minnu fih fil-waqt li propona miżuri sabiex l-aċċess ikun wieħed ristret, dan sabiex it-turisti u l-Maltin li jżuru Kemuna jieħdu l-esperjenza li qed tiġi reklamata u Kemuna tkun verament magħrufa bħala post fejn persuna tista' tqatta' ġurnata rilassanti.